Senjuri, merħba dan huwa Shooter u jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ibatulna fuq dan l-email. Għawdot! Nenza! Setinza? Għaj, mux il-tabib, jaħasra. Għaj li għax din il-vizita tal-għajnej ma jkollix għalfej. Ninza kollox u xekdot. Inti fej ritmu? Jena ċentru tal-anzjaneta attiva. Mela naħseb jgħal ħazina ġawnek Shooter, ta' U għejja Shooter. Shooter. Mela ġejt ħazin. Faċċata rit-timmurja. Waslek bil-mod. Le mandiġ bota xillum. ħanamel daqqa xejn ta' vizita għal-għajnejja. Naħseb għandek bżon. Ġibt applikazzjoni biex illum immur iċ-ċentru u jinvistaw li għajnejja. U l-applikazzjoni ġibta mit-ċentru fejn tmur sess? ċentru fejn immur stess. Umbat ħemlu li vizita jekk għandi bżon riċetta nuċċali jagħmlu ili, ħajċċekkjaw li l-pressjoni ta' għajnejja u għandi kun ma naf kif jieħdulek litrat minn wara tal-għajn biex jaraw hemm xi ħsara. Mhux invażiva ċerta u Le. mhux bħal meta għamilt l-istrument minn wara. Toqgħod- Dak idaħħalu. Ejwa, ora, mux istax, edin live, tajjeb, ħatmur? Ħammu, sorry ta' Mur, ma le, ma ġewa fej. Jgħad fuq il-television, Mari! Mur bil-kwit. Sinjuri, għamlu bħalu kol, jekk għankom zon vissa tal-għajnejn, kull ma tidu tagħmlu morru fiċ-ċentru tal-anzjanità attiva tagħkom, iġibu formula minn hemm jew nkelletlu fuq il-website jew ċemplu fuq dan in-numru għalik tarajnuna. Dot il-żajt billi! Zas, jaħasra, għawnek, Shooter, inti skur għandek bżon vissa tal-għajnejn, morru naraw t-tfali diskutu, bess minnem. Wassalni! Ja, għaj. Naħsbu kieku aħna ta' Malta mmorru fl-ispazju. Aħjar ma namlu xek. Għaliex imma? Għax jekk jkun hemm black hole. Black hole. Spega li naħx nid il-black hole għax ma nafx. Jekk ixib jimorġu waħda qatt ħadd tiġi lura. U dil-black hole ġifi kum hole black. Ma naqra color. Inti x'taħseb? Mhux qiegħed black hole u xek. Le, orrajt, għax kultant tinkwetani ftit. Taħsbu aħna l-Maltin għandna mmorru fl-ispazju? Le, Għaliex? aħna m'għandniex ħafna flus biex insifru hemm. Ġifi ġo spaceship, un bat tmur fl-spaceship. Tixtieq tmur? Għaliex ma tixtieqx tmur? Mhux ħafna għoli. Għax ħafna għoli, għandek tikka raġun, min ħatiju fl-spaceship miegħek? Il-familja tiegħi għan irrelaxjaw naqa. Iġifieri żomm waħda, inti tmur fl-ispazju biex tirrileksja. Eżatt. U norqod naqa waqt dan tiru nagħmel bweda. Iġifieri fuq l-ispazju biex nagħlquha di, inti x'inhi l-konklużjoni tiegħek? X'taħseb li jiġri? Inti lesta li tmur. Testa li tmur biex torqod naqa'. U nista' nieħu l-space food. U jekk anke intkom għandkom tfal bravi bħal daw li jafu jiddiskutu, ibatuna hawnhekk fuq WhatsApp forsi jista' jkun hemm islejlhom. Tfal bravi. Inti ma nafek intix bravo. Taf għal xiex qiegħda din it-toqba taw? Titbul Harvard, mhux biex iddendlu. Iwa, pero għandha użu ieħor. Titkellem fuq it-toqob ħilta. Toqob iwa. Għana rajntom tafux għal xiex qiegħda din it-toqba. U għarax għala it-taġen ġibtu mi rabat u ħanistaqsina għanis jek jafux għaxek ma jafux il-rabtin min ħajkun jaf. Meri għax xiex taħseb li edha toqba tat-taġen. Biex iddendlu. Issa ħanajdilkom xaħġa li ħatibdilkom ħajjitkom. Zommem. Mela inti għatħawat, issa dissa tamel bija. Tamilla jek, Iwa. iż-zom u ma tqattax. Mela mhux pazzjati tiegħu ma' żomm. Hekk taqattar. Jiena. Toba xi daħħalna fi toqba da. U għara nara xbin. Taf kien ħadi franka lek ġrit mal-mara di. Jien ma għandi ma sajjarx jien. Minti vera, mbagħad hekk irbatli. Nikol biss jien. Nikol Tara, ma jaqa' xejn. Ma jaqa xejn, tajba. X'taħseb? Id-dejja tajba, pro. Taħseb sinjura jien. Id-dejja tajba ħafna. Vera nbidlilkom ħajjitkom. Iva, pro. Tara, ta' kemm nagħmel ġid jien. U dak kien Shooter għallum. Jien. Ciao, ciao.